Il-Partit Nazzjonalista qed jistaqsi fejn marru l-50 miljun euro il-Vitals Global Heathcare kellhom jużaw biex iħaddmu l-isptarijiet lokali, iżda minflok spiċċaw jakkumulaw dejn ta' 55 miljun euro u lanqas kien fadlilhom fondi biex iħallsu l-pagi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Marju u Jason fakru wkoll li l-Gvern ħarab minn sensiera ta' mistoqsijiet dwar min imexxi lil Vitals u allura min seta' gwadanja mill-flus li għadda l-Gvern Malti. Il-Gvern tant għamel dil ħażin, jiġifieri mill-bidunet kien dil biex ifalli, dil ħażin, illi saħansit issa spiċċa kważi fl-istat tar-redikolu illi qed jiddeskrivi l-ħofra li l-Vitals għamlu fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex flok l-iskola medika ta' Barz, għax daw kienu għeduna skola medika ta' Barz. U dik il-ħofra l-Gvern qed jgħidilha state of the art issa. Min-naħa tiegħu Jason qal il-Prim Ministru Joseph Muscat irid jagħti rendikont dwar fejn marru dawn il-flus tal-poplu. 50 miljun euro illi bihom Amministrazzjoni Nazzjonalista bniet l-isptar tal-onkoloġija Serent Nimamo. Dan iktar u iktar meta Vitals ħadu apparat b'valur ta' miljuni għal euro wieħed biss. Nitkellmu fuq somma fenomenali ta' 50 miljun. Li-Prim Ministru jagħti rendikont fejn marru dawn il-50 miljun. Appart il-55 miljun dejn illi din il-kumpanija għamlet u m'għandha xejn xturi tagħha. Dwar il-beħ tal-isptarijiet Maltin, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fetħet kawża fil-qorti li se tibda tinstema' quddiem l-imħallef Silvio Meli fit-12 ta' April li ġej.